garaj sahdeyik. Adek matam şem mohdi. Wara l-konsul tal-ġemal oħra, wetkom xi ħaġa iktar moderna. Mhux moderna tal-lum il-ġurnata, iktar moderna mill-konsul però, u karozza li kienet popolari ħafna ħafna mal-familji Maltin ukoll. Ejja ħa taraw. Dan huwa Anthony u se jagħla 74 sena. Trabbal f'gura. L-ewwel karozza li kellu kienet Van Morris. Il-ħolma tiegħu karozza Ford l-aqwa li tkun klassika. Anthony, grazzi l-ewwel nett tal-ħiet magħna. Thank you. Fiesta? X'model? Mark II. Mark II, Mark II. Kemm għandha żmien dil-karozza? Dik ilha li ħarġu naħseb jiena lej 40 sena naħseb. Wow. Wow, kemm ilha għandek? Ilha għandi xi 6 snin. 6 snin, 6 snin. Għalfejn il-fjesta? Dik ġie Ingliż bea mill-Ingilterra niżel bejgħu Vellent. Ok. U xajta minn għandu. All right, għalla rrida ma jew kont qed fittex fjesta, rrid fjesta. Għalla rrida, li għalla rrida, għandi tliet oħra. Kellek tiġa? Ejja. Kellek tiġa. Tħobbhom jiġifieri. Waħda għandi waħda ħriġta ġdida jien. Nice. 35. 35 sena. Issa di suppost ħarġet qabela. Aha, aha, aha. Jiġifieri hemm hemm qegħdin 40. Qegħdin xi 40 di. Ekku, ekku. Għala l-fiesta, xie uġbuk, għal fej? Ħriċta, wahda ġdida, rrit wahda ġdida minnom, xtrajta u bqajta u bakkell raġel ta' t-tifla, dalit ta' taħħom għandu ħafna, karozzi. Ok. U rajna di, għalli di, għallina tot, xtrajta propja biex noħdi l-magna. Xtrajta manda l-Inglis, biex toħdi l-magna għalli tuża fuq tijek. Ximmod biex nara, biex ħabbalma. Kif rajna jaw kollox, għalli di għallek mill-magna, ta' għalli din duruwa. Zar majneja biċċiet, fej kella jinqala, dorta, dorta ma kellix ħafna xiddurila, u sprenjajta. U raġel ta' tifla raġera ma' kollo xura mala. Jilab maħħa, jizbola, l-magna, u kollo xu. Iġifiri kien jagħmel kollox xu fuq, ha? Koll l-isprej għamilna u kellha ġiex naqritħa imma rama u kien imur jgħinu ma' sabiħ hekk. Eh, għax dilettant ħafna. Inti tilafu mħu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 
Nagma, imma un-nagma leħi. U tfalli fidej n-nis. Fidej n-nis, kollox bispejjes. Imma għaxel, ta' tifla maħaddi xej, u għax da. Għallil, għazekke missu għod. Dak, s-sib minn dak. Ejwa, ejwa. Ejwa, issa nanġi ma' mux u ma' sajħdu għu. Muxekku. Għandi tifel jammillum, ġeri kuna xeħ jammillu diktijaj, ta' Tiġa. Issa missu għandu xeħ 15 wahda, ta' Fejjazel. Ma da' uħob. Iħobbom u kollu, u kolla iħobbom. Sabiħek, ta'. Tifel għan xalu wahda fħala u koll. Sabiħek. Sabiħ, għax mux għet jintilfu. Ne, mu mux jintilfu. Għax jinkella jintilfu karotzi, ekku. Jena dili għandu wahda li daħlu li ġofet, ġabu li ta' tal-lost. Xaj toħra għattaj tam biex nħu l-spare parts. Ekku. Spare parts massi. Biex ikollok zgur. Biex ikollok zgur. Avol, jek karozza Angliża u daw kienu popolari, anki Malta. Eħe, daw karozzi komuni, karozzi xorta, diffiċ li ssib il-parts l-lum. Iwa, għaw ċertu għaffariet ma s-sibom. Per eżempju. Daddax bottaw. Eħe. Nishtaq nishtaq biex biex tnej. Biex ikollok ekstra. Le, għax għandi tnejn. Tnejn għandek bżon tnejn, tiġa. Naqam xaq imxaqqejn. U ma s-sibx? Fej s-sib da s-sweġi sara, ma s-sibomx. Aha, aha. Sad il-ġimma tal-għajt l-Ingilterra, għetlu għas-sib li xwieħed ix-xejju li. Imqarru jħed, un għaffas id-għu għad. Mill-Ingilterra għadek s-sib? S-sib ċertu għaffarijiet, xifanali u għek, meta dak l-Ingilterra titfittaxu. Għax hemm l-iktar popolari u hemm eżattu. U ovvjament iktar ma jgħaddi żmien iktar issir diffiċli ssib l-affarijiet. Diffiċli biex issib. Issa diġiem għandi garax, qed nżarmat, taf kemm sib bonnet, taf kemm sib whisky. Għax ninsib nixtri bibin ta' wara, med gas ta' qudiem. Hekk titgħamel, hekk titgħamel. Hekk titgħamel. Hekk titgħamel. U mbagħad ovvjament dik il-ħaġa li jkollok bżonn li ma jkollix. Ma ssibix. Dik hija. Mhux hekk.
Ekki ġri, ma, ekki ġri. Issa bħal di, xol għamilt fuq għanti minn dux trajta? Kemm ilu 6 snin għetli? Xie 6 snin, jew naqta. Ġifri, per eżempju, kifet narawa kienet? Meta xtrajta? Il-kulur ma kella xieġi xafi jisilem u la. Ok, u l-kulur u koll, il-zeba? L-istess. Il-kulur l-istess. Ba spagnajtek, kandi joħra spagnajta bħala. L-istess, l-istess kulur? Għax kienet ekku spagnajtek. Marktu u koll, jo? Marktu u koll. Imma il-magna taħħa ten. L-oħra? L-oħra jow 9 xini. Imma di 11. 11. 11. Tamel differenza, u? Tamel differenza. Tamel ħafna kaxin taftar għal gas. Mitħossa mill-ewwel. Għandak għal-bulatur di ikbar. Ejva, ejva. Kif inhi jiena tallimt insuq fuq waħda bħal di? Niftakara ġifi. Ah, dak komda biex issuqha? Jiena ngħid għalija komdi nsibhom. Komdi. Komda ħafna nsibha jien. Tużhom hekk matul il-ġurnata jew ta' kuljum jew? Din naqbad issa minna għandi għabli biex ek ma jkunni xow uħra. Meta jkunna xow uħra. Toħroġa, toħroġa. Imma l-oħra nġri imma għaxħal bija kol-jum. Emma, emma. U sowa daqs di, ta' bordi. Għax kont għamilta biex namil ek kun għaddi li tħalsi laftitu. Imma pers li kissru li l-oħra, kellin għaxħal lejla, u għax nixxi uħra. Ejja, vera. Għax tit il-flus, tit fej tamil, għax imbarra maħallijomx. U kemmilom li kistrulli, l-għasbu għar għal-bib kistrulli. Iktaru, iktaru. Iktaru, kif nasal id-dar, pup niftaħ il-garax un daħħala. Ejwa. Għandi il-garax. Ejwa, mill-lowel. Tittiħu xsibom u? Tiħak ma tiħu xsibom mandek xej. U barra mandek xej. Xita nida kollox. Kollox, xiexem, xikrek jgħalek il-dashboard. Kollox, kollox. Il-dashboard dika u Malta li ktalli nkisru. Xabba xiex. Xabba xiex l-għanna. Għallek ġili namlu l-omda u kara. Eħ, biex tatti, biex tilqaftitu. U għaw minn jgħidlek iktar jisħnu. Eħ, u koll imma. Peress li ma ħallix barra. Fittu, għazek, eżat. Ġili għamle t-tletxu ġo għadi iktar. Ekku. Fisċit u għamme ta' tamel iċċita ma' nġuġ, ma' ma' u xo. Għasprenja jtela taħt bħal fuq. Emma ħna, emma ħna. Biex ma' ħamġu jiex. Eżat, eżat. Għafna f-farijiet ekku. Bicċa xol ta' vera għamiltu? Le, bicċa xol. Bicċa xol. Bix jen, ma. Is-sanru fħarġet bieħ? Bieħ, jiva. Bieħ ħarġet. Bieħ ħarġet. Bieħ ħarġet. Ta' pizzerija da' taħħa u koll? Kollox taħħa. Meta tqis li 40 sena u? Mhix hekk. Kollox taħħa. Roti bdiltela. Għamiltom la hekk. Aha, aha. Jarsum. U l-bqija tieħu ħsieba regolari. Le, dik anke biex naħsilha. Daqshekk kilma. Kemm naddeja bl-isponza, il-kamoxxa nasar u hekk. U toqgħod attent xorta toqgħod. Xejn għal ma jidħollix il-ma' u ġew. X'imkien u jibda jsaddadlek jew xi ħaġa. Għax daw ibgħatu naqa' minn hawn. Iva. U naqa' minn hemm. Iva. U jibgħatu minn hawn minn fejn xi kapsow fellik. Iva, iva. Ibgħatu minn hemm minnhom. Iva. Allura dejjem titqgħod attent u. U jgħidu wkoll il-karozzi li jiġu mill-Ingilterra jibgħatu ftit. Ħabba s-silġ. Però skont fej ikunu. Ħabba l-melħ li jitfaw. Skont fej ikunu. Dik kien ila 20 sena ġo garax. Allura. Għant ma raxiħa. Allura. Ħadet lek ħsieba mela. Kienet. Għandi oħri kien ila xar sena u Malta. Kalla daqqa u ġo. Maluqa u kol? Maluqa kienet għant wieħed kera garax it-tifel taħija, tat-tifel toħti. U minnant biex traħ għallu Mant minn krija, għallu mekk hemm karozza ġofri, għallu x'karozzi, għallu ċiles, għallu dik missirilu 10 snin minn, mela daqshekk ilha ġewwa. Għallu sifil xi ħadd u beħħi. U mexxi. U ċċata x-xajta wkoll. Kultant kombinazzjoni jkunu l-affarijiet. Ma nfaqt tal-flus ukoll. Mhux bil-fors. Għax infaqt tiġini xi 4,000. Hemm aħna, hemm aħna. Ti tiġini xi 6 mbagħad naħritu hekk. Kellhom bl-isfur tal-flus. Dad-delizzju sabiħ, però titilħin. U titil-flus. Jien għadni namel, jien għandi sena la 74. Għadni namel part-time, għadni naħdem part-time. Ħabba fejom. Law minnet biex ma noqgħodx id-dar, għax kemm. Da' sekk, eżatt, tibqa' attiv. Kien inett imħabba fejhom, għax irid titspejja swiss. Għandi waħda sadit biss sadit u dak sena fela kważi 3,000, ma rridx 3,000 oħra spray u mbagħad. 6,000 dak u ċekċik u mbagħad jinqal hekk, jinqal hekk. Għanzi għanda ħafna affarijiet għamiltom la kont meta kont nixri beja. Aha, aha. Nieħu gost illum il-ġurnata ton, meta
xi żagħżugħ jew żagħżugħa jgħidu li xtrajt karozza noqgħod naħdem fuqha. Ekku. Sabiħa u sabiħ li ma jittix tara kbir, ma tixtiex xi karozza daqsix u komplikata. Jiena ma nagħmilx għax ma nagħmel. Titkun preparat li ħadhom fuq il-flus? Ekku, jiena se nagħta l-ħamad. Dan huwa delizzju bħall-oħrajn, eżatt. Is-sena tiegħi ħadd ma se jgħallimi li għax tgħid minnu kont tifel żgħir ma tsir. Imma fil-karozzi mhux hekk. L-ejjun itħaddek. Ejwa hi, iva. Iva hi. Jekk ma tafx inti ħajkollok tiddependi min-nies, trid tkun preparat. Ekku. Issa meta tnejdu tiddependi min-nies, jiġifieri m'għandix kontroll fuq kemm ħatonfu. Daqshekk hekk ix-xogħol. U m'għandix kontroll fuq kemm ħaddum tistenna. Li tliet snin. Hemm aħna. Dan il-milli li ġej tagħlaq erba' għandu. Dan li qed tissemmi tas-sadit u. Għalli, però mill-ewwel għalli tal-ġinni xu nagħmel l-etta kiesa. Dio Vanġieli. L-oħra wkoll għallina bħal maħriġ tar-ġil ta' datnej qed naħroġ tal-oħra. Il-problema hija li tant qed jonqsu dan nies li jagħmlu xogħol tajjeb. Li kulħadd bħalek imur għandhom. Daqshekk. U da' illum jgħidlek jienek naħdem bl-inxur jien. Jaħdem tal-inxur. Mela. Għax nibda l-medgar, nibda l-faċċata. Mela, dawk qed jitħallas tagħhom mill-ewwel. Mill-ewwel. Daqshekk. Allura karozzi bħal tiegħek ikunu bej proġettu ieħor jagħmel xi ħaġa fuqhom. Daqshekk ix-xogħol. Dik li. Però karozzi sbieħ bellezza x-xogħol li jagħmel fuqha. Qiegħda l-qalbi ħafna dej, kollha qiegħda l-qalbi imma dej speċjalità. Sabiħ. Tkun ix-xita ma naħroġiex. Le, ara jfettilek hu mhux hekk. Anke biex ma xarbilix il-qija. Mela. Ġieli konna xogħol titħassar fuq hekk. Ejja. Naf, mela. U tagħmel sens hu ara kemm kif qed ngħidu. Ara kemm tonfoq ħin u flus fuqha. Daqshekk, dak iż-żmien l-għandi kont xajta 4,500. Estra. 40 senin. Ara xettejt. Ara xettejt. Mela. Ħanina sens. Daqshekk kont xajta. Ħanina. Ara xiġu l-lum dak, ta'? Mela. Ara xiġu l-lum. Ara xiġu l-lum. Issa biħa li karozzi ta' dik l-epoka jekk tieħu ħsiebhom. Kif qed naraw? Jibqgħu kważi tal-ekwat. L-oħra għall-età. Ija mhux għal iktar u iktar. Nagħmel kuljum għax-xogħol u niġri l-hemm u law u noħorġu l-ħadd u nittraw. Il-mati kienet alla jafu l-awċija. Konna nkun. Allura tilgħinu niżlin? Kważi kun nar ta' ħadd. Mhux hekk. Ekku. U le, imma kifet li inti, jekk tieħu ħsiebhom? Jekk tieħu ħsiebhom, tgawdihom hu. Tgawdihom. U jiena kemm il-waħed hawn, x'intom fuq il-flus qed tieħu pjaċir. Ma tarax. Daqshekk. Diki. Inħobb ngħidlu vizzju sabiħ jien. Ma f'minnu jilagħbhom. Mhux hekk. Ma f'minnu jixogħol għax jiġilli nixogħol. Iva, imma mhux vizzju ikrah da vizzju sabiħ. U s-sabiħ li tiklura. Daqshekk ix-xogħol. Diki. Kull min jiġi jara jgħid li x'karozza. Daqshekk. Anke turisti. U anke jgħu kif kont qed naraw kulħadd jaqaf. Mela. Kulħadd jaqaf f'dejhom. L-iktar tinżer ta' xi grupp turisti Ingliżi ħa tara jifux. Jifqgħu ħafna. Għax daw kienu popolari, kienu komuni daw karozzi. Mhux tal-lussu jien idu kif. Tal-familja. Tal-familja. Allura hawn ħafna familji li jew kellhom, jew jafu x'tziju li kellu waħda, jew xi dan. Allura missieru kellu waħda. Daqshekk, allura mill-ewwel tqajjem memorji. Ekku. U meta jarawhom hekk f'dil kundizzjoni. Tagħmel differenza kollha. Ħafna. Tagħmel differenza waħda. Di li qed ngħidlek meta kienet qiegħda sew darba ħadna ħadta 15-il ġurnata jew ġimgħa kemm għand Kazan ġewwa x-xogħol. Okej. Konna ħadna mislil ukoll. Aha. Għalli l-Madonna kemm għadha sewwa bil-karozza. Vera. Għalli kemm għadha sewwa. Vera. Hekk għalli. Għandu raġun hu. Għandha xi wieħed bħalek nipprezzaw iġibilna waħdek. Li ħaħsib ta' ħsiba hekk. Aħseb għak ikun ħodlu din. Kif qed ngħidu qed iżżomm l-istorja ħajja. Daqshekk huwa u qed iġibilhom iklam ukolli lhom hu. Kieku mhux għal nies bħalek dejjem ngħidha jien għall-mistednin kollha ngħidha, kieku mhux għal nies bħalek, karozzi bħal din jmutu.
Yes, kolli jmur. Min tiq aftar hom, allura ma tistax tapprezzhom x'għad bħali jolla. Ma dikx issib waħda. Mhux għalhekk, mhux għalhekk hu. Mhux għalhekk. Sabiħa tu għana ġbitni, eh? Oġbitni ta' vera. Aw ħafna minn qatta minnhom ta' biżhom għall-ispjaw. Għandit nejjem qattin għall-ispjaw. Mela, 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 hekk titkun. Teċke m'għandi bonnet whisky bibinta wara bibi medgar. Titkun preparat, titprepara. Kull fejn insejt ġieli jiġi bniedem, ma ġis m'għandi biex erba' biċċ ispjaw pass tagħhom. Ngħidhom xi ħanarhom. Daqshekk. Nala għajna jan u daqshekk kun ixxejhom. Hekk tittamel. Hekk tittamel. Fejn poġġi rid Fejt poġġi tiġi kollok. Ejjo, illum dak sew. U dawk saru għalin ukoll illum. Ah, mela, għandi garax. Dawk saru għalin ukoll. Għandi tnej garaxi. Kollox spiża, kollox spiża. Kollox spiża. Kollox ħafna ħafna. U mikrin qegħdin. Daqshekk, daqshekk, u xorta. Xorta. Xorta da. Mela, ħa nifuqha għal ftit riklami. Tmorru mkien niġu lura dalwaqt, insiru nafu ftit iktar il-lent mill-viċin issa. Tibgħu magħna. Entni, nistan saqsik kam għandek żmien? Ħana la 74. 74, fejn trabbejt entni? Il-Bgura. Il-Bgura, bqajt hemmhekk imbagħad meta kbirt? Issa nżilt il-Birgu. Il-Birgu, sabiħem. Fejn Della Sal, ma mhix isfel fuq. Fuq, fuq. Hemm il-kompless. Iva, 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 iva. Meta kont żgħir fit-toroq kien hemm xi karozza li kienet toġbok hekk? Insomma, iktar twil ma kienu joġbuhom lejn meta kont żgħir. Vera? Ejwa. Pereżempju. Kont dilettant tagħhom. Ejja hu. U qatt imbagħad ħajjartek. Kif? Qatt kellek imbagħad? Żgħar kelli ħafna mhix darba u tnejn kellna. U bak kont meta kbirt kont naħdem ma' wieħed kellu żwiemel, kont noħodlu ħsiebhom, dak kien isuqhom il-marsa. Aha. U bqajt imbagħad kont għamilt operazzjoni. Uqtajt. Uqtajt, u kellek taqta. U kelli wieħed kien tajju li jgħu b'xejn, da m'għandi xi sitt snin. Ej, proset. Kont insuq u dan. Ejja, ejja. Proset, proset. Differenti, differenti. L-ewwel karozza tiegħek tiftakarx kienet? Van Morris kelli. Da m'għandek? Da b'xi 20 sena għandi. Il-ħanina, il-ħanina. Kont użaħ hekk ta' kuljum? Ejwa, kont użaħ għax-xogħol. Kont użaħ għax-xogħol. Mbagħad kelli Anglejan, konċajt għand ħijan. Ok. Mbagħad konċajt fjesta, kien ilha xi ħames snin ġo garax. Qed jiena kienet ġie tal-spiża, dak iż-żmien ma konniex infiċċi bħal-kont biegħa. U kien hemm it-tifel ta' ħija tluħu dan biex ħall-ispjaw pass. U qabad qatt tagħha dak u jkisser u jbeħna. U kien ħadaw. U ma kon ħriġt il-fjesta. Min hemm bdiet il-fjesta, min hemm bdiet l-istorja tal-fjesta tiegħek jiġifieri. Ma kien hemm ir-raġel tat-tifla kien dejjem ħajjani fuqhom u dax kien għax dan. Iktar u iktar. U bqajt. U minn dak iż-żmien fjesta biss jew kellek oħra? Fjesta biss. Fjesta biss. Fjesta biss. Qed li għandek l-oħra tużal kuljum mhux hekk? Eħe, u għandi oħra qed indura. U għandi waħda maħbuta qiegħda l-garax. Fjesta just in case, spare dik. Spare, spare. Lemm issa nqad dak ta' narax naqlala minna ħalli. Ħalli, ħalli. Garax. Fair enough, sabiħa jekk li bqajt bil-fjesta biss. Eħe. Sabiħa, qalbek marbuta magħhom. Ejwa ħafna. Hux. Mbagħad għandi dej ħafna ħafna mal. Ejju, ejju, jidara ħiex il-wiċċek kif titkellem fuqha. Ejja, ejja. Tinduna mill-ewwel, tinduna mill-ewwel. U di ovvjament di ma tneħħiqat naħseb. Le x'in neħħej. Le. Kif ikollna t-tifel tat-tifla. Ejja, issa, issa min jaf. Rabtu qalbhom huma wkoll issa baħħa. Ħafna. Sabiħa li fjesta li kemm li tħobb inti u anki issa raġel tat-tifla wek. Raġel tat-tifla għandu ħafna. Sabiħa hekk li. Għax hija ngħidu kif inhi, mhix xi karozza kif kont qed ngħidu, mhix karozza lussuża. Hija karozza tal-familja. Kienet affordabbli, għavolja kienet mhux irħisa. Meta tixxie ġdid imma sabiħ li bqajtu. Le, bqajt bejn. Bqajtu żommuhom u tieħdu ħsiebhom, eh? Ġifieri. Ma tieħsibhom m'għandek xejn. Daqshekk. Barra qatt ma raqdet hemm. Diku, diku. Kemm il-għandi qatt ma raqdet barra. Issir isa sinjura tiegħek. Mhix hekk. Tieħu ħsieba tritu. Tittek ma tieħux ħsiebhom. M'għandek xejn. M'għandek xejn, m'għandek xejn. M'għandek xejn. Min jaf. Isma' tu għan illum il-ġurnata.
il-kumpaniji tal-karozzi kollha sejrin għall-karozzi elettriċi l-ġodda. L-Ewropa trid li sa xahar snin oħra ftit iktar joħorġu biss karozzi elettriċi jibdew. Inti x'taħseb minnu? Ma jiena sa xahar snin oħra nafek nibqa' xħaj. Imma għadha kieku, għadha toħroġ karozza elettrika inti jew waħda normali? Kieku jibqgħu normali normali naħba. Normali xorta, għalfejn taħseb tu? Ekk għax ngħid jew għax imdogħu jabbihom, jew ma nafx. Differenti ju? Differenti wkoll. Differenti wkoll. Ħafna dilettanti li kelli fil-programm bħalek l-istess jgħiduli li jew għadha teknoloġija ġdida. Jien anke magnu karozza awtomatik, ma nsuqix. Imma aħna tara dik kont se nsaqsik ukoll. It-tifla tibda titħak bija. Għax ma tafx issuq l-awtomatik. Però llum il-ġurnata ħafna żgħażagħ ma jafux isuqu bil-gersik normali, mela mela. Fuq daw tal-meta. Imma għall-inqas. Imma di ma suqix. Ħafna żgħażagħ awtomatik biss jafu. Tejdi l-awtomatik nsibha komda ħafna. Tiskanta. Tagħmel li dik għax ma suqix darb tgħid tlieta ta' anke sa kien hemm il-kulħadd. Għax imbagħad tidra hu probabbli. Alli għax tidra. Diki, diki. Ġenerazzjoni differenti aħna ma. Għax jiena ġieli meta flokna fas il-klaċ, ġieli tfasaqja fuq il-break. Fuq il-break. Minna li kett fittax il-klaċ. Eżatt, eżatt, eżatt. Jiena bħalek, ta' jiena manwel u koll insomma, jiġifieri naf eżatt ċettejt, u ftit drabi li soqt automatic. Jew kont ħa nidħol ġo ħajk, jew ġo eżatt. Mhux hekk kollox hu. Kollox hu. Inti x'tagħmel x'kont tagħmel xogħol? Butcher. Butcher. Omrok kollu dak ix-xogħol għamilt? Dak ix-xogħol trabbejt fil-familja hekk? Tal-familja. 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 Issa hija ġo fabrika. Part-time. Part-time issa artirat, part-time imma taħdem part-time u tibqa' attiv. Hekk ma ċefċers bħal. Daqshekk hu, daqshekk. Isma' l-aħħar domanda li nsaqsi lil kulħadd. Kieku l-flus mhux problema. Kieku tista' tixtri kwalunkwe karozza li hawn fid-dinja jew li qatt kien hawn. Il-ħolma tiegħek x'kien? Antiki nixxejhom kieku. Imma x'tixtri, il-ħolma xi tkun il-karozza? Ford. Ford. Ford antika. Ford antika. Daqshekk, l-aqwa li Ford. L-aqwa li Ford. Ebba, nara, ebba. Kieku għandi fejn nagħmelha. Eżatt. Fiesta Mark One. Fiesta Mark One hija? Ta' qabel di. Ta' qabel di, użgur, użgur. L-ewwel mudell. L-ewwel mudell. Nice. Nice, ħafna. Nirringrazzjak Anthony. Thank you ħafna. Dak Anthony fih karattru, eh? Jider kemm iħobb dawk il-fiesta. Su fiesta biss, eh? Tgħidlux jieħu xi ħaġa oħra lilhom irid. U jixel wiċċu vera meta jitkellem fuqu tal-ġen. Il-ġimgħa d-dieħla, l-ġimgħa d-dieħla nerġgħu naqilbu, ħannerġgħu naqilbu fuq xi ħaġa iktar klassika, xi ħaġa iktar antika vintage u xi ħaġa oħra li qatt ma kellna fil-programm tagħna. Seguna l-ġimgħa fil-ħamsa kwarta fil-għaxija. Dejjem fuq TVM News Plus. Tinsiex, eh? Grax li jmiss, jista' kun dak taħdejk.